Dak li kien proġett fuq il-karta issa huwa realtà. It-tieni fażi tal-proġett tal-Mars Junction huwa lest. 3 km korsijiet ġodda f'Aldomoro. Proġett li se jkun ibiddel l-infrastruttura tal-pajjiż. Wara li fl-ewwel fażi tal-Marsa Junction twaqqgħu il-fabbriki, issa kien imiss li tiżdied il-kapaċità ta' triq Aldomoro. Fi kliem il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borg, dan huwa l-akbar proġett infrastrutturali li qatrajna f'pajjiżna. Ian Borg spjega li dan ix-xogħol beda qabel iż-żmien għaliex it-tender tal-proġett inqasam fi 3 fażijiet u bekk setgħu jibdew il-preparazzjonijiet kollha meħtieġa. It-tieni fażi se tkun qed tiswa madwar 70 miljun euro. Dan huwa l-ikbar investiment li qatrajna fuq it-toroq tagħna. Investiment li ħajjejn għal konġestjoni ta' traffiku li esperjenzaw in-nies li vjaġġaw lejn u minn inħa t'isfel tal-pajjiż u allura issa ħanoħolqu dan kurudur mingħajr bottlenecks. Qed nintervjenu b'mod holistiku mhux il-Marsa biss imma qabel u wara. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-sindki tal-lokalitajiet tal-madwar li ma' residenti tagħhom żgur mhux forsi se jkunu qed jibbenefikaw ferm. Il-Ministru Ian Borg spjega kif fl-aħħar xhur apparti l-korsiji saru 6 km trinek għan-netwerks tas-servizzi u t-telekomunikazzjoni u madwar 1.2 km ta' kalverts għan-netwerk tal-elettriku. Apparti minn hekk saru wkoll 400 metru ta' korsiji għaċ-ċiklisti li mistennija jiżdiedu fit-tielet fażi. L-Assistant Project Leader tal-proġett Christabel Duca spjegat kif għal dan il-proġett intużaw ukoll mezzi innovattivi biex itejbu il-kwalità. Żewġ elementi li użajna f'dan il-proġett kienu l-geotextile u l-geogrid. Bażikament dawn huma bħal drab biex jiservu biex jistabilixxu iktar it-triq u jgħinu fis-saħħa tagħha. Ħaġa oħra li użajna f'dan il-proġett kienet hija s-service culvert biex ngħaddu minnhom is-servizzi ħalli jekk iktar quddiem ikun hemm bżonn xi manutenzjoni jew inkella jinqala xi ħaġa jkunu jistgħu jużaw lilhom. Il-Ministru Ian Borg spjega dan il-proġett mhux wieħed iżolat iżda huwa parti minn kullana ta' proġetti oħra bħal dak tas-Central Link, tal-Mini ta' Santa Venera, ta' Santa Lucia u tal-Barrani. Għalhekk amministrazzjoni laburista fl-ewwel 4 snin u f'din il-leġislatura qed naħdmu il-proġetti fil-forma ta' kullana wieħed jaqgħad mal-ieħor. Għaliex nafu li kien hawn telqa fuq l-infrastruttura għal 20 ta' snin li ma telqa sa dik qed nikkonvertuha f'opportunità biex ninvestu mingħajr preċedent fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna illi allura jikkomplementa anke l-pajjiż u s-suċċessi ekonomiċi illi qed jikseb sabiex inkomplu nimxu l-qudiem.